Jorgen Fenech tpoġġa taħt kap ta' akkuża li jfisser li se jkun qed jgħaddi ġuri fuq-qtil ta' Defni Caruana Galizja. L-erba' filgħodu l-prosekuzzjoni resqet akkużi speċifiċi kontra l-allegat mandant tal-qtil ta' Caruana Galizja. Il-prosekuzzjoni titlob għal sentenza tomor il-ħabs fuq l-allegat involviment tiegħu fl-assassinju ta' Caruana Galizja. Il-prosekuzzjoni titlob ukoll sentenza ta' bejn 20 u 30 sena ħabs għall-akkużi li se tilxlieħ bihom b'rabta ma' assoċjazzjoni kriminali. B'dan l-iżvilupp ukoll mistennija tingħalaq il-kumpilazzjoni ta' evidenza kontra Fenech, iżda skont il-liġi l-kumpilazzjoni tista' terġa' tiftaħ jekk tiġi preżentata evidenza ġdida. Intant fil-qorti, deputat Avukat Ġenerali Philip Galia Farrugia xiet li minn fuq id-dark web Jorgen Fenech xtara grenades magħrufa bħala bombi tal-idejn, machine guns li sparaw il-velenu, pistolju ma' 800 balla fost oħrajn. Fil-qorti intqal li suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja xtara dawn l-armi kollha sena wara l-mowt ta' Caruana Galizja. Dr. Galia Farrugia xiet li Fenech ħallas għal dawn l-armi bil-Bitcoin. Intqalli mal-pistoli xtara silencers u anki semmit email li turi li Fenech kien assigurat li l-20 gramma ta' kimika tossika li ordna kienet telqet minn fejn ordna biex tasal ant ix-xerrej. Id-diviża oġġezzjonata l-preżentazzjoni tal-lista tal-allegat xiri tal-armi msemmija billi argumentat li l-prosekuzzjoni tonqos tipprova li fil-fatt Jorgen Fenech xtara dawn l-oġġetti. Id-dark web hija sistema li biex taċċessa ikollok software apposta.